mulej hemm jitgħix fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Ġesuti xi grazzja kbira il-mulejja tina kull meta nieħdu sehem fl-Ewkaristija mqazza. Ġesuti aħna nagħmlu l-esperjenza li għamlu l-Apostli wara l-qawmin tal-mulej mill-imwiet li ltaqgħu miegħu fiċ-ċenaklu. Aħna il-knejjes huma ċ-ċenakli tagħna fejn niltaqgħu ma' Kristu rxoxt. Ġesuti ejjew nemmnuha dejn f'dan iż-żmien il-kelma tal-Alla tenna ħafna ħanifhmu iż-sbuħija tal-quddies. Ġesuti il-quddiesa kieku nifhmu nemmnu u x'hekk dak li ta' bilħaq suppost nemmnu issir iċ-ċentru tal-ħajja tagħna. Issir l-iktar mument importanti tal-ħajja tagħna fejn aħna nsiru ħaġa waħda miegħu u jsir ħaġa waħda magħna. Ġesuti fejn hu jagħti lilu nnifsu lilna fil-kelma u fil-ġisem u d-demm imqaddes tiegħu. Ejjew għalhekk nitħejjew kif jixraq billi b'umiltà fi skitt ta' qalbna nitolbuh jaħfrilna ħtijietna. Int salvazzjoni ta' min jittama fik, mulej ħniena. Int tama ta' min imut fidejk, Kristu ħniena. Int għena tal-qaddisin kollha, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna John Cilja u l-mejtin kollha tal-familji Vella, Farrugia u Karwana. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, bil-grazzja tiegħek f'dan iż-żmien tal-għid għarafna iżjed it-tieba tiegħek magħna, kattara iżjed fuqna u għamel li dawk li inti ħlist mid-dlamijiet tal-għerq iħadnu aktar bisħieħ ix-xhieda li tajtna tal-verità tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien l-anġlu tal-mulej qal lil Filippu, mur u aqbad it-triq li tieħu lejn in-nofsinhar minn Ġerusalemm għal Gaza. Din hi fid-deżert. Filippu qam u telaq. Huwa sejjer jara raġel mill-Etjopja, Ewnuku, uffiċjal għoli ta' Kandaċi, sultana tal-Etjopja, li kien jieħu ħsieb it-teżori kollha tagħha. Dan kien ġie Ġerusalemm biex jagħti qima lill-Alla. Huwa sejjer lura kif kien bil-qiegħda fuq il-karru tiegħu kien qiegħed jaqra l-ktieb tal-profeta Iżajja. Imbagħad l-Ispirtu qal lil Filippu, mur, ersaq ma' ġenb il-karru. Filippu mar jaġġel lejn ir-raġel. Kif semgħu jaqra l-ktieb tal-profeta Iżajja staqsih. Dan li qed taqra qiegħed tifhmu. Dak wieġbu. Kif nista' nifhem jekk xi ħadd ma jurinix. Imbagħad stieden lil Filippu biex jitla' bil-qiegħda ħdeh. Is-silta tal-Iskrittura li kien qiegħed jaqra kienet din. Bħal naġa meħuda għal qatla u bħal ħaruf siket quddiem min iġiżżu, hekk hu ma fetaħx fommu. Għaksuh u kien imċaħħad mill-ġustizzja. Min qatt jista' jirrakkonta fuq nieslu għax neħewlu ħajtu minn fuq l-art. Mela qal l-Ewnuku lil Filippu, għajdli nitolbok, għal min qiegħed jgħid dan il-profeta, għalih innifsu jew għal xi ħadd ieħor. Imbagħad Filippu fetaħ fommu u beda minn din is-silta tal-Iskrittura jxandarlu l-Evanġelju ta' Ġesu. Huma sejrin għalhom it-triq waslu f'post fejn kien hemm l-ilma
u l-ewnuku qal, ara, hawn l-ilma, x'qiegħed iżommni li ma nitgħammitx. Imbagħad ordna li waqfu l-karru, niżlu t-tnejn fl-ilma u hu Filippu u dan għamdu. Malli telgħu mill-ilma l-Ispirtu tal-Mulej ħataf lil Filippu, l-ewnuku ma raħx iktar u baqa' sejjer fit-triqtu kollu ferħan. Filippu sab ruħu f'Ażotu u għaddej minn dawk l-inħawi kien ixandar l-Evanġelju f'kull belt sakemm wasal Ċesarija. Il-kelma tal-Mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Birku popli lill-Alla tagħna, semmu il-għana tat-tifħir tiegħu u li jżommna fost il-ħajjin u ma jħallix riġlejna jotru. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejjew u simmu u ngħidilkom, intom il-koll li tibżgħu minn Alla, ngħidilkom x'għamel miegħi, lilu sejjaħ fommi tifħiru kien fuq il-sini. Alleluja, alleluja, alleluja. Imbierak Alla li ma warrabx it-talba tiegħi, ma warrabx minn fuqi it-tieba tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Jinaqu il-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema jgħid il-Mulej, jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Alleluja. Alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies, ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier li bagħtni ma jiġbdux lejja u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Hemm miktub fil-profeti u kulħadd ikun mgħallem minn Alla. Mela kull min jisma' lill-missier u jitgħallem minnu jiġi għandi. Mhux għax xi ħadd attra lill-missier ħlief dak li hu minn Alla. U dan li ra lill-missier. Tassew, tassew ngħidilkom, min jemmen għandu l-ħajja ta' dejjem. Jiena hu l-ħobs tal-ħajja. Missirijietkom kielu l-manna fid-deżert u mietu. Dan il-ħobs nieżel mis-sema biex min jiekol minnu ma jmutx. Jiena hu l-ħobs tal-ħajja li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem, u l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Il-kelma tal-Mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Eżis ħuti fi żmienna hija moda li tisma' lil xi ħadd fuq it-television jew fuq ir-radio jew fuq il-Facebook jew ma nafx fuq xiex u x'hekk jitkellem fuq il-kelma tal-Alla u jispjega l-kelma tal-Alla. Però hemm prinċipju eżis ħuti li ma rridux nabbandunawh ta' għax nispiċċaw faċli barra mit-triq. Ma ninsewx li anke x-xitan tan qiegħda bil-kelma tal-Alla biex ittenta lil Ġesu. Ma nafx innutajtux l-ewwel qari tal-lum u qari sabiħ immens. Mela l-Apostlu Filippu jkun sejjer fi vjaġġ u Alla bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu ilaqqgħu ma' dan il-qaddej tas-Sultana tal-Etjopja. U dan isibu jaqra l-Bibja. Qallu qed tifhem li qed taqra? Qallu kif nista' nifhem jekk xi ħadd ma jispjegali. X'u beda jispjegalu? Filippu ikellmu fuq Ġesu. U mbagħad waslu fejn kien hemm l-ilma, x-xmara, qallu għammidni. U għamdu, u kif għamdu l-Ispirtu jaħtaf fil-Filippu. X'in it-tagħlim eżis ħuti f'dan kollu li l-kelma tal-Alla biex nifhmuha. Rridu nifhmuha fil-kuntest tal-Knisja ta' għax kulħadd kapaċi jaqbad il-Bibja u jgħid din tfisser hekk u din tfisser. Imma dak li qed jingħad fl-ispirtu tal-Knisja jew il-barra mill-Knisja. Ma ninsewx li kien Ġesu li l-Apostoli sa mill-bidu bagħthom jgħallmu
U x'hekk, u l-istess Bibbja hija frott tat-tagħlim tal-Apostli. Il-Vanġelu hu frott tat-tagħlim tal-Apostli, Jeżis ħuti. U allura kemm importanti nqogħdu attenti lil min kunu nisimgħu dak li qed jgħallmu fil-kuntest tal-Knisja, jiġifieri kif għallmitu u kif qed tgħallmu l-Knisja għax inkella Jeżis ħuti nispiċċaw barra mit-triq ta' u dan iwassalna anke għall-Vanġelu tal-lum. Illum biex ngħidu hekk il-kelma tal-Lattina l-iktar żewġ aspetti importanti tal-quddiesa. Jeżis ħuti ħadd li hu ġej minn Alla u li jgħallem il-Bibbja skont kif irid Alla ma jgħid kontra l-quddiesa ta'. Innutaw ftit, l-ewwel parti tal-kelma tal-Alla llum kelmitna fuq ix-xandir tal-kelma mill-Apostli u fuq il-Magħmudija. Men għandna żewġ il-kelma tal-Alla u l-Magħmudija, skużawni. U il-Vanġelu qed ikellemna silta mill-kapitlu 6 tal-Evanġelju skont San Ġwan li fija San Ġwan jiġbor it-tagħlim kollu dwar l-Ewkaristija minn il-Magħmudija u l-Ewkaristija u x-xandir tal-kelma. Mhux tabxen li l-Konċilju Vatikan it-tieni ma rrid li qatt ma jkun hemm ċelebrazzjoni tas-sagramenti mingħajr il-kelma u laqqas viċe versa. Mela il-kelma mxandra skont kif trida l-Knisja titwassalna s-sagramenti. U s-sagramenti mbagħad iwasluna biex nisimgħu dejjem aktar il-kelma tal-Alla. Ma jistgħux jinfirdu minn xulxejn dawn, Jeżis ħuti. U Ġesu fil-Vanġelu tal-lum qed iwassal dak it-tagħlim tant sabiħ kemm minn qalbi nħeġġixkom aqbdu il-Vanġelu skont San Ġwan. Sibu kapitlu 6 tal-Evanġelju skont San Ġwan u immeditawh aqra bil-mod u staqsi lilek innifsek mulej xi trid tgħidli f'dan kollu. Għax Ġesu jwassilna t-tagħlim dwar l-Ewkaristija. Il-Lut ma fehmux hekk dak li kienu jisimgħuh il-Ġesu ħafna minnhom ma fehmux rid jgħid meta qallhom tassew ngħidilkom min jemmen għandu l-ħajja ta' dejjem u x'hekk. Missirijietkom kielu il-manna fid-deżert u mietu. Dan u l-ħobs nieżel mis-sema biex min jekol minnu ma jmut. X'inhu dal-ħobs nieżel mis-sema? Jiena hu il-ħobs tal-ħajja. Fuq li ma mewt qed jitkellem Ġesu, mhux qed jitkellem fuq il-mewt tal-ġisem, kollha rridu ngħaddu minnha nafu. Qed jitkellem fuq l-ar tip ta' mewt, Jeżis ħuti, jiġifieri li Alla ħares qatt titlef l-Alla għal dejjem. Mela min jiltaqa' ma' Ġesu fil-kelma u fil-ġisem u d-demm imqaddes tiegħu ma jara qatt il-mewt iva. Għax il-mewt tal-ġisem tkun tfisser mogħdija għal ħajja ta' dejjem mhux hekk. U għalhekk Ġesu jitkellem il-ħajja ta' dejjem għax dak hu l-ikbar rigal jagħtina Alla. Kieku Alla jagħtina wkoll l-affarijiet materjali, imma dawk iservu għal ftejt għall-erba' tiem ta' din id-dinja Jeżis ħuti. Fit-talba Ewkaristika jien ġieli kont nistaqsi lil innifsi għaliex dik l-unika ħaġa nitolbu fit-talba Ewkaristika, nitolbu għall-Knisja, nitolbu għall-mejtejn u nitolbu li lienna iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Għax l-affarijiet oħra kollha jgħaddu Jeżis ħuti. Dik hu l-ikbar rigali jista' jtina Alla li nkunu miegħu għal dejjem Jeżis ħuti. Għax dik huwa l-ħaġa li ma tgħaddi qatt. Ejjew għalhekk Jeżis ħuti llum waqt li hekk nieħdu sehem f'dil-quddiesa. Nożuha tal-quddiesa, hekk lilkom li ssegwu dil-quddiesa permezz tat-televiżjoni jew tar-radju jew ta' mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali tal-internet ngħidilkom tistgħu tmorru għal quddiesa fil-Knisja u tieħdu sehem fil-quddiesa u titqarbnu morru. Jeżis ħuti, inqogħdu attenti xi-xejtan taf kemm jivvintanna skużi biex ma mmorrux għax il-COVID. Imma mbagħad biex immur shopping immur u biex immur law jew le ma bagħad il-quddiesa ma mmurx. Kun nitħaq bija nnifsi Jeżis ħuti. U min jgħid jien m'għandix ċans immur quddiesa ta' forsi qas tal-ħadd. Ngħidlu ieqaf itħaq bik innifsek. Staqsi lilek innifsek kieku jien ngħidlu tal-bniedem ngħidlu kieku jkunu sajtuk 10,000 euro x'għand tmur quddiesa ssib ħin tmur. Minn l-quddiesa 10,000 euro tiswa. Għax nasib kulħadd imur ta' kieku jemmen ta' bil-ħaq. Allura Jeżis ħuti jew il-mulej nitolbuh, enna ħa ma nitħux bina nfusna, enna ħa nifmu l-importanza tal-quddiesa. Il-quddiesa għandha valuri jmur lil minn dak kollu lu materjali. X'il-quddiesa tlaqqana ma' Ġesu. Ġesu mqajjem mill-mewt, Jeżis ħuti. Ġesu li jagħtina l-ħajja, il-ħajja li ma tintemm qatt. Ġesu jagħtina l-imħabba tal-Alla li tagħti sens il-ħajjitna. Għalhekk mulej Ġesu nitolbu kenna ħalli
nirbħu t-tentazzjoni li jġibilna x-xitan li Alla ħares għad bedna mill-quddiesa u napprezzaw dan il-mument tant għażejs li laqqana miegħek, li semmanna kelmtek, li jmexxina fit-triq tal-ħajja. Amen. Kjoġobkom qmu bil-wieqfa. Ħuti Jeżies Alla rjiet jiġbidna lejn imħabbtu meta bat lill-Ibnu Ġesu fid-dinja, nitolbuh biex aħna li lqajna d-don tal-fidej, insaħħu dan id-don bl-għajnuna tal-ikel spiritwali tal-kelma u tal-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ngħidu għalhekk, Missier dawwalna bid-dawl ta' Kristu. Flimkien? Għall-adulti li din is-sena rċivew is-sagrament tal-Magħmudija fil-lejl tal-Għid nitolbu, Missier dawwalna bid-dawl ta' Kristu. Għall-bnedmin li jfittxu l-verità kif jafu huma biex jaslu għad-dawl tal-fidi fi Kristu bis-smieħ tal-kelma t'Alla nitolbu, Missier dawwalna bid-dawl ta' Kristu. Għal ħutna l-Maltin u l-Awċin li huma emigrati barra mixtut ta' gżiritna nitolbu, Missier dawwalna bid-dawl ta' Kristu. Għalina biex l-għaqda tagħna ma' Kristu, il-ħobs tal-ħajja fl-Ewkaristija, tenna biex illum nofru ħajjitna u l-enerġija tagħna b'servizz ta' ħutna, f'servizz ta' mħabba lil ħutna nitolbu, Missier dawwalna. Kull wieħed u waħda minn eżis ħuti għandna l-missjoni tagħna fil-ħajja, però hemm missjoni li ugwali għalina l-kolta li nwasslu lil Ġesu. Ejja nsiru missjonarji tal-Ewkaristija tal-Quddiesa. Tibżax titħaddet ma' ħbiebek mal-familjari tiegħek fuq il-Quddiesa. Tibżax tħeġġiġhom u tressaqhom lejn Ġesu għax tkun tagħmel l-aqwa missjoni daqs l-akbar missjonarju. Ejjew nitolbuh il-mulej fiskiet hekk insellem lilkom iżis ħutna li segwu dil-Quddiesa mod speċjali l-morda, mod speċjali ħutna l-anzjani, intom li ma tistgħux tieħdu sehem fil-Quddiesa fil-knejjes tagħna forsi min jaf kemm tixtiequ. Għal ħutna il-persuni li għandhom xi diżabilità, għal dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, forsi intom ukoll kultant ma tkunux tistgħu għad li tixtiequ tieħdu sehem fl-Ewkaristija nitolbu ħafna għalikom. Nitolbu għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u għal ħutna li għaddejjin minn xi mument diffiċli fil-ħajja. Ejjew fiskiet lil mulej nofrulu it-talba tagħna. Għatina mulej Alla tagħna li bl-għajnuna tal-kelma u tal-ħobs Ewkaristiku aħna ma ngħixux aktar għalina nfusna imma l-Kristu li miet wara xoxta għas-salvazzjoni tagħna u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbit ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek, frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejdin nofrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, b'dan is-sagrifiċċju għaddejs li sejrin inġeddu, interessaqtna lejk u tajtna sehem min natura tiegħek Alla wieħed u l-għoli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li inti għarraftna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lil mulej Alla tagħna.
sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek, iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Bieħu li tid-dawl jitwieldu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal fidili, għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu qomna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla eda itennulek għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, o sanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, o sanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lienna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna John Ċilja u l-mejtin kollha tal-familji Vella, Farrugia u Karwana. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej
minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek: inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimula dal jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja lina. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din nitqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej, ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li semgħaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan qawwi tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li semgħaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Għaddis qawwi tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li semgħaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobbna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniena. Kollok tieba tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li semgħaddis tiegħek.
ħanejdulu grazzi lil Mulej Jeżus Ħuti għal dak kollu li għamel magħna, però l-ikbar grazzi tkun għall-quddiesa, għall-Ewkaristija li fija mhux jagħtina xi ħaġa, jagħtina lilu nnifsu. Umu bil-wieqfa u ngħidu bil-qalb, grazzi Sinjur Alla, waħfrilna Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek Mulej biex kif għarraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timliħ bħajja ġdida bi Kristu Siedna. Hekk ngħidu issa 3 Ave Marijiet f'xi 3 ijiem lill-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar u nixtieq nofrihom għal dawk ħutna Maltin wawċejn li tbedu mill-Ewkaristija mill-quddiesa biex il-Mulej jressaqhom leħ għat-talb Tommu Marija. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallift id-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll.